Il-miliet it-tajjeb. Qed infakru twelid ta' tarbija. Qed infakru it-twelid ta' Alla li sar bniedem għalija u għalik. Hekk iddeskriva dan il-jum tant speċjali l-Arċisqof Charles J. Scicluna fil-messaġġ tiegħu ta' jum il-miliet. Dan meta fakkar kif meta aħna narmaw il-presepju il-maxtura inkunu qed nagħmlu qatt ta' fidi lil dik it-tarbija fi xbija ħelwa li hija Alla mħabba magħmul bniedem. Is-sinjal tal-maxtura u għalija u għalik sinjal ta' faraġġ. Il-mulej lest jitwielet f'kull ambjent biex ikun qrib tagħna, qrib tiegħi, qrib tiegħek. U llum iridu naħsbu ftit kif nistgħu aħna wkoll nagħmlu hekk lil xulxin. Għaliex l-isem li jingħata huwa Alla Salvatur, imma wkoll Emanuel, Alla magħna. Kif nistgħu aħna b'dak li nagħmlu, b'dak li ngħidu, b'dak li naħsbu fil-miliet inkunu tassew qrib xulxin. L-Arċisqof kompla l-messaġġ tiegħu billi sellem lin-nies li forsi ma tantx naħsbu fihom, dawk li qegħdin fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, dawk li qegħdin fl-isptarijiet u f'istituzzjonijiet oħra, l-anzjani tagħna u dawk li forsi waqgħu f'xi vizzji. Dawk huma parti mill-familja tagħna. Iridu nkunu qrib tagħhom. Mhux niffaċilitaw il-vizzju tagħhom, imma naħdmu biex blozza ta' bejnietna Malta tkun tassew ta' kenn għal kull min jgħix fuqha. Charles Scicluna wassal ukoll appell sinċir biex nieħdu ħsieb l-ambjent ta' madwarna u mhux biss. Tkellem ukoll dwar l-importanza li noqogħdu attenti kif inġibu ruħna ma' xulxin b'mod partikolari fuq il-midja soċjali. Jiena nawgura lil kull wieħed waħda minna miliet ħieni. Nixtieq nirringrazzja lil kull min jipprova jippromuovi b'kull mod il-kultura ta' akkoljenza tagħna, il-kultura tal-ħlewwa. Wara kollox Dunkarm meta ħaseb f'Malta hekk sejħilha din l-art ħelwa, l-om li tatna isimha. Jalla dan il-miliet aħna jkollna il-qalb tagħna miftuħa biex nilqgħu lil xulxin u għal xulxin it-tislima ħelwa tal-miliet tkun ukoll impenn biex nużaw kliem ħelu sabiħ għal xulxin. Wara l-barka pastorali tiegħu Charles Scicluna awgura wkoll sena ġdida mimlija r-risq u barka.